B'investiment ta' 200,000 euro, tlesta xogħol fuq żewġ awli ġodda fil-qorti, dawn l-awli se jkunu din jiżdiedu ma' awla ġdid oħra li bdiet tiffunzjona f'Marzu tas-sena l-oħra. Dan ifisser li f'inqas minn sena se jkunu żdiedu 3 awli ġodda fil-binja tal-qorti li fi kliem il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici se jkunu tifissru qorti aktar effiċjenti. Dawn it-tlet awli se jwasslu biex jaqgħu iktar kawżi, dawn ħajwasslu biex jinqataw iktar kawżi se jkun hemm iktar seduti, se jkun hemm iktar xogħol li jsiru se jkomplu jwassal biex ikun hemm iktar riżultati biex id-dewmien li huwa l-fattur prinċipali li jinkwieta n-nies fejn jidħol il-qorti jkompli jonqos u allura bħala progress fil-qasam ġudizzjarju nkomplu nimxu l qudiem. B'dawn l-awli ġodda jfissru li mhux biss se jsiru aktar seduti iżda anke se jkompli jonqos il-backlog tal-kawżi. Bl-investiment imbeda wara li ġew identifikati 3 postijiet li setgħu jiġu konvertiti f'awli. L-eks uffiċċju tal-Prim Ħallef fit-tieni solar u fejn kien hemm librerija u sala ta' taħriġ fit-tielet solar. Biex dan il-proġett seta' jseħħ imbenn arkivju ġdid fil-Crown Works Ditch il-Furjana fejn battal parti mill-arkivju ċivili sabiex fl-ispazju battal seta' tissir il-librerija u s-sala tat-taħriġ. Bl-ewwel proġett lesta f'Ġunju u bekk issoktat il-ħidma fuq iż-żewġ awli. Dan fil-waqt li ssaqqaf kuritur fejn it-tieni u t-tielet solar biex inħolqot waiting area u aċċess għaż-żewġ awli ġodda, awli li huma attrezzati b'sistema ta' arja kkundizzjonata u b'apparat modern ta' recording biex l-awla tiffunzjona b'sistema adattata maż-żmienha. Il-Ministru Bonnici sostna li l-Gvern se jkun qed ikompli bil-ħidma tiegħu fl-qrati Maltin bilan li jkunu dejjem aktar effiċjenti.